Katriel Xikluna, ġuvni ta' 23 sena, ma natax il-ħelsin mill-arrest wara li wieġeb mhux ħati l-istupra tfajla ta' 14-il sena. Fil-qorti, iż-żagħżugħ mill-Marsa qal li ma jaf xejn dwar dak li qed tallega tfajla. L-allegat stupru seħħ 4 snin ilu meta tfajla kienet kellha 10 snin. It-tfajla qed tallega li 3 snin qabel l-istupru meta kienet kellha biss 7 snin diġà kien jagħmel magħha atti indiċenti u li ilu jabuża minnha sesswalment għal dawn l-aħħar 7 snin. Batta qraba mbikma fuq il-bankijiet ta' wara tal-awla, Xikluna tressa l-qorti l-ħadd filgħodu quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud, akkużat bi stupru u b'attività sesswali ma' minuri. L-Ispettur Paula Ċantar li qed tmexxi l-prosekuzzjoni irrakkontat kif il-każ ġie għall-attenzjoni tal-Pulizija meta t-tfajla tkellmet dwar l-allegat abbuż mal-guidance counselor tal-iskola fejn tattendi. Bl-iskola imbagħad informat bil-każ liċ-Child Protection Services. It-talba biex iż-żagħżugħ jinħeles mill-arrest ġiet miċħuda u qed jinżamm taħt arrest preventiv fil-faċilità korrettiva ta' Kordin.